Proposta elettorali oħra imwettqa. Hekk iddeskriva x-xogħol li sar fil-Cospicua Rangers Club il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi. Hekk kif illum il-ġurnata l-post inbidel minn żona inutli għal waħda li tilqak. Iva, fil-fatt dina kienet waħda miġġiet mwiegħda illi nagħtu spinta quddiem l-ġenerazzjoni tal-kottoniera. Il-proġett hawnhekk kien ilu mistenni biex isir għal 10 snin sħaħ. Aħna bdejna f'April u l-istenni ħillum. Ir-rwol tal-Cospicua Rangers fih dan il-komunità Bormliża huwa essenzjali, kif spjegat is-Sindku ta' Bormla Alison Zera. Cospicua Rangers jilqa' fih numru ta' żgħażagħ fejn jistgħu jirrekreaw ruhom permezz ta' tipi differenti ta' sports. Barra l-Cospicua Rangers l-erja li hawn quddiem dan il-klabb tista' tgħid tilqa' fiha wkoll tfal żgħar għaliex għandhom il-bandli fejn jilagħbu ta' kull filgħaxija. Diġà mill-bidunet ta' dan il-proġett tara l-ġenituri familji hawnhekk jiġu bit-tfal tagħhom fejn jistgħu iqattu ftit tal-ħin jilagħbu. Min barra li sar xogħol ta' tiswija u tisbieħ fil-binja nfisha tal-Cospicua Rangers, sar xogħol fil-madwar. Tkellimna mal-perit tal-proġett William Lewis. Inkorporajna playing field, għamilna area fej jistgħu joqogħdu n-nies għal-kwiet, ovvjament hawnhekk anke ħafna anzjani, kif ukoll upgradejna l-pix tal-boċċi li hawnhekk li issa ġej li jistgħu jużaw anke biex jilagħbu l-logħob għax qabel ma kienx up to standards. Residenti Bormliżi tkellmu b'sodisfazzjon dwar il-proġett. Għandna l-proġett liħor aħna ġewwa Bormla fiċ-ċentru ta' Bormla, inna nistennew żmien ukoll. Konna qed ngħixu isna f'pajjiż, anke hawnhekk konna isna qed ngħixu f'pajjiż tat-tielet dinja llum. Jiena ngħid illum ġejna f'dal post ta' 5 star. Illa għaliex qed jitgawda minn kulħadd mingħajr periklu għat-tfal. U Bormla issa ġejja sabiħa bħal pajjiżi oħra. Il-Ministru Mizzi stqar li l-Kottonera għandha l-bżonnijiet tagħha li dan il-Gvern qed jindirizza. Irringrazzja lil ħaddiema tal-Gvern filwaqt li sostna li dan huwa eżempju ċar ta' kemm il-ħidma tagħhom kapaċi tagħti frott. Stqar li l-Gvern għandu proġett simili ta' tisbieħ u riġenerazzjoni f'moħħu fost oħrajn semma xogħol fin-naħa ta' fuq tar-Rabat. Sostna dwar l-importanza ta' kampanji edukattivi u miżuri ta' infurzar biex ix-xogħol ta' riġenerazzjoni jiġi imħares.